paċi magħkom. Insellem lill-poplu Għażiż tan-Naxxar, lill-poplu Malti Wawċi, nirringrazzja ħafna lill-PBS li permezz ta' TVM2 qegħdin iwasslu din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika b'xandira diretta. Unsellem il-kull min qiegħed isegwina aħna niċċelebraw it-twelid tal-Mama ta' Ġesu, ta' Om Ġesu, il-Bambina, u niċċelebraw ukoll il-ħarsin tagħha fl-istorja tagħna matul is-sekli u żminijiet. U nitolbuha f'dan iż-żmien ta' pandemija biex tkompli tħarisna, biex tkompli tgħinna nogħżu lil xulxin, nagħmlu li hemm bżonn biex anke din il-burraxka tgħaddi minn fuqna b'wiċċ il-ġid bis-sem ta' kull wieħed u waħda minna. Ejju nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna u ma naqtgħux qalbna mill-ħnina tiegħu għax il-ħarsa tiegħu fuqna hija dejjem ħarsa ta' ħniena u ta' mħabba. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tlibt ħafna bil-ħsien, bil-kliem, bil-għemin u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Qadsa Marija Dejjem Verġi, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Għatililna għaddija tiegħek mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar is-slim tiegħek fuqna, miġburin għal-festa ta' twelid tal-Verġni Marija li ġabet lil ibnek fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina it-triq tas-salvazzjoni. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li għanna u miegħek jgħixu jsanta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej: Int Betlehem Efrata, ċkejkna biex tkun fost il-familji ta' Ġuda, minnek għad joħroġli dak li jkun ħakem f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa ma teħles dik li hi fruġiet tal-ħlas. Imbagħad il-bqija taħutu jerġgħu lura fost ulied Iżrael. U joqgħod jira il-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej fis-sepp ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jagħmlu għax issa tkun kbira setetu sa trufijiet tal-art. U dan ikun is-slim. Il-kelma tal-mulej. Nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Jien fit-tiba tiegħek mulej it-tamajt. Tifraħ qalbi fis-salvazzjoni tiegħek. Nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Nalni lill-mulej għax għamilli l-ġid. Nalni lill-isem tal-mulej il-għoli. Nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Qari mill-littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Aħna nafu li Alla ma' dawk li jħobbuh, ma' dawk li huma imsejħin skont il-provvidenza tiegħu, f'kollox jaħdem id bid għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu arafhom mill-bidu, ippredestinhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbieħa ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li ppredestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li jiġġustifikhom iglorifikhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Ħinja int, Verġni mqazza Marija, u tassew jistħoqlok kull tifħim. Minnek twieled Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Il-mulej ma'kom. Għalim l-Evanġelju
skont San Matteo. It-tnissir ta' Ġesu il-Messija saret. Ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien. Saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel ħsieb li jibgħatha bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qalu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Hi se jkollha qebel u inti semmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebgħat nissel u jkollha qebel u jsemmuh Emanuel, li bil-sina jfisser Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Tistgħu timmaġinaw il-ferħ ta' din il-koppja li titweldilha t-tarbija tagħhom. It-tradizzjoni tgħidilna li kienu Anna u Joachim u li semmew it-tifla tagħhom dik li aħna inħobbu, inqimu, nivveneraw bħala il-bambina, semmew din il-bambina Maryam jew Mirjam. Nixtieq nislet riflessjoni qasira għaliex kulħadd bil-maskra jew bil-vajżer u l-karità tfisser ukoll li m'għandix indum. Nixtieq nislet riflessjoni qasira llum bil-messaġġ li hemm fl-ismijiet eżies tal-ġenituri tal-bambina u tal-bambina nnifisha. Missiera Joachim semmewh b'isem Aziz, Jaqim ifisser huwa Alla li għajnek, li jerfak, il-qawmin tiegħek il-mulej. Anna, il-mama tal-bambina u n-nanna ta' Ġesu, kellha isem li jfisser ħniena, żbuħija, grazzja. U dawn iż-żewġ ismijiet f'dawn il-persuni eżies jingħaqdu fl-imħabba bħalma ċċelebrajna 9 xhur ilu u fl-għaqda tal-imħabba ta' bejniethom Alla jagħmel l-ewwel intervent. It-tarbija tagħhom 9 xhur ilu titnissel mingħajr teba'. U llum 9 xhur wara 8 ta' Diċembru iltqajna biex nifirħu bit-twelid ta' din il-bambina. Semmewha b'isem Aziz għal poplu ludi, Mirjam jew Marjam, bil-Latin u bil-Grek Marija. Xi jfisser dan l-isem ta' din il-bambina? Hemm ħafna interpretazzjonijiet. M'hemmx tifsira waħda għall-isem Mirjam, għax għandu eruq profondi uħud mill-istudjużi għajdinna li l-isem Mirjam jew Marjam, Marija, ġej saħansitra mill-Eġizzjan antik.
Imma l-poplu ludi li kellu l-eżilju tiegħu fl-art tal-Eġittu minħabba l-ġuħ, meta Ġakob jew Iżrael ħa 12 uliedu u flimkien ma' Giuseppi li kien diġà jistennihom hemmhekk sabu l-ken u min jitmaħħom, allura adottaw ukoll l-użanzi, id-drawwiet u anke l-lingwa tal-Eġizzjani antik. Fil-fatt, Mirjam huwa l-isem li Mosè tat lill-oħtu. Kif nafu Mosè l-isem ma tatulux ommu, imma Mosè ingħata l-isem mit-tifla tal-Farawuni li salvatu min-Nil u qalet dan salvajtu mill-ilma u għalhekk ikun jismu Mosè jew Mosè. Imma oħtu Mirjam kellha isem li tawh il-ġenituri tagħha Lut. U fil-poplu ludi l-isem Mirjam oħt Mosè baqa' u jibqa' sal-lum isem għażiż ħafna. Din il-bambina li aħna niċċelebraw illum kellha twellet lil dak li aħna nafuh bħala il-Mosè il-ġdid, għaliex tagħna il-liġi l-ġdida tal-imħabba u tal-maħfra tal-idewwa. Ma Mirjam ifisser qatra fil-baħar, ifisser ukoll frott il-hemm. Fatti studjużi ludi iżjed mill-insara jgħidu li peress li oħt Mosè twildet fid-dulur u t-turufnament tal-iskjavitu tal-Eġittu kienet espressjoni ta' tama f'baħar ta' hemm u ta' mor. Aħna anke aħna għadna fil-lingwa tagħna nżommu dal-erq il-mirra, il-mor. Mirjam hija propju frott il-hemm. Imma wkoll qatra fil-baħar, hemm interpretazzjoni sabiħa li Marjam bl-Aramajk Marja qatra u jammu għal-baħar hija qatra fil-baħar. Stilla, mhux stilla, aħna ngħidu stilla l-kewkba. Bil-Latin stilla hija qatra. Stilla maris, qatra mill-baħar. Kien hemm skriba li minflok stilla kiteb stella u allura aħna wkoll inqimu lil Marija dan l-isem li vvintajni aħna Stella Maris. U għandna l-innu sabiħ Ave Maris Stella. Imma aħna nistgħu nieħdu dawn it-tifsiriet kollha tal-isem ta' Mirjam, tal-isem tal-bambina, u nisiltu riflessjonijiet li għajnuna fil-ħajja tagħna. Għaliex aħna lill-bambina dejjem ħarisna leha f'dan il-wiet ta' dmuħ. U nistgħu ngħidu li isimha stess ifakkarna f'dan il-wiet ta' dmuħ. Hija dik il-kewkba li f'dan il-wiet ta' dmuħ tfakkarna li Alla huwa ħniena, li Alla huwa imħabba. U għalhekk hi li tatna lil-bina Ġesu Jexuwa Emmanuel, Alla jsalva u Alla magħna. Issir bħal dak is-sebħ li jgħidilna għalikom tiela ix-xemx tal-ġustizzja, ix-xemx tal-ħniena, tal-fedeltà u tal-imħabba. Missiera jfakkarna li Alla biss huwa l-qawmien tagħna, Jahu Jakim. Omma tfakkarna li Alla iqajjimna jerfana bil-ħniena tiegħu
bil-ħniena sabiħa tiegħu mimlija grazzja u bidntom il-frott ta' mħabbithom. Tajdinna biex ma naqtowx qalbna f'dan il-wiet ta' dmuħ. Li aħna ċkejknin bħal f'qatra f'baħar kbir, qatra f'oċean. Imma din il-qatra ħanina sabiħa ta' tbiddel baħar mielaħ fil-baħar ħelu tal-maħfra u tar-rikonċiljazzjoni. Aħna fit-8 ta' Settembru aħna l-Maltin u l-Awċin niċċelebraw tant momenti fl-istorja tagħna li provvidenzjalment ma' qudiem ma' dawn id-dati 7-8 ta' Settembru. U għalina daw id-dati kienu dejjem dati ta' ħarsien, ta' ħarsien. U meta konna niċċelebraw fl-8 Settembre it-twelid tal-bambina mingħajr ma ridna kemm fl-1565 fl-1943 ħarisna liha dil-bambina bħala t-tama tagħna. Omm it-tama, omm il-ħniena, tama tagħna. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tal-bambina din is-sena dan il-kuntest ta' pandemija ta' Mart mad-dinja kollha imma anke fostna biex ma naqtowx qalbna. Niġbdu ħabel wieħed, inkunu prudenti u għaqlin, inħobbu tassew il-xulxin billi nobdu l-awtoritajiet tas-saħħa u ma nkunux nies boloħ li naħsbu li dan l-għadu li ma jidirx ma jistax ikun ta' teddida lina. Forsi din hija battalja u sitwazzjoni ikkomplikata iżjed għax dan il-virus ma taraħx. Taraħ meta forsi jkun tard wisq, ikun laqtek. U forsi lilek imekek ftit u tgħaddi imma lil xi ħadd tażistijak li jkun vulnerabbli iġġalu jħallas prezz ħafna għoli. Għalhekk nieħdu ħsieb xulxin. U waqt li nitolbu l-ħarsien tal-bambina, nifmu li jekk missirijietna kantaw il-Vitorja imma għamlu u taw semhom, aħna mhux inqas. Ma nistgħux nipretendu li l-Madonna bil-qawwa tagħha tagħmel il-maġik, tgħin lil min jgħin lilu nnifsu. Missirijietna jgħalmuna, ma rawx l-għadu u għadu jistennew il-bajtra ta' qafħalhom, issiltu, tqabdu u rebħu. Aħna wkoll hekk se nagħmlu, imma jiddependi minn kull wieħed u waħda minna. Illum il-Madonna bambina inselmula bħala l-ħarsin tagħna minn kull dnewwa. Insejħula bħala l-faraġ tal-imniktin u s-saħħa tal-morda. Inselmula bħala dik il-qatra fl-oċean mielaħ li bl-imħabba u l-ħina Alla tista' tagħmlu dak il-baħar mielaħ, baħar sabiħ, ħelu li jferraħ u jgħajjex. Ejjew nifirħu llum mal-ġenituri tagħha, imma nifirħu li dan is-sebħ ta' jum ġdid qed jgħidilna ix-xemx tal-ġustizzja, Kristu is-Salvatur huwa magħkom, Alla magħna. U għalhekk inħarsu leha u blajta ta' missirijietna ngħidula Viva Maria Bambina. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'molej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru,
imnissel mhux mamur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna lil mulej l-interċessjoni qawwija ta' Marija Bambina. Żomm il-Knisja tiegħek mulej maquda għal-qotta u ruħ waħda fl-imħabba u għamel l-insara kollha jkunu ħaġa waħda bejniethom fit-talb flimkien ma' Marija Ġesu nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Eħles li din l-art ħelwa li tatna isimha minn kull teddid għal-wirt għażiż tal-fidi li ħallewna mis-sirietna. Kif li moddi ħlista minn kull teddid tal-miżlem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel uħutna l-mejtin kollha l-interċessjoni tal-Verġni Marija jitru fil-għena ta' dejjem tajja tal-Qardisin u l-anġli tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żomm sieħa fostna it-tama fl-għajnuna tal-Verġni Marija fit-triġid kollu li jista' jiġi fuqna biex bħal missirietna nemmnu li qatt ma se tonqosna fil-ħtiġijiet kollha tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatililna li l-lum qed nifirħu bit-twelid tal-Verġni Marija, rebħa sħiħa fuq kull tiġrid tal-ħażin u fuq kull taħsir tal-lum biex meta ssejħilna niġu ngawduk għal dejjem fis-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew insellmu lil Marja Bambina bit-talba li għal il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbir, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. U nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita taħt li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Biħe faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa ratti l-ħajr,
tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-ġenituri tagħha Sant'Anna u San Ġwakkin, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Marija għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Per intenzione.
salva tal-innu Malti u nitolbu ħafna għal pajjiżna. Tifraħmu li l-Knisja tiegħek bil-misteri qaddisa li bihom inti ssaħħaħa u titenna bit-twelid tal-Verġni Mqaddsa Marija li mela-d-dinja kollha bit-tama u bih żerna għalina il-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Sa qasmu dawn is-santi talbna ċkejkna lil Marija Bambina u tajjeb inkantawa flimkien. Sila
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-festa tajba lil kulħadd. Morru komplu għexu fil-paċi ta' Kristu.